Fi stqarrija l-Uffiċċju tal-Prim Ministru reġa' kkonferma li meta kien hemm xamma tal-legat abbuż lura sentejlu dan ġie riferut mill-ewwel il-Korp tal-Pulizija b'hekk m'hemmx prova aqwa minn din kif l-Uffiċċju tal-Prim Ministru ma jittollera ebda illegalità. Dan intqal b'referenza għall-artiklu tas-Sunday Times dwar l-allegat każ ta' abbuż benefiċċji soċjali u li fuqu ittieħdet mal-ewwel azzjoni mill-Gvern. Fil-fatt l-Uffiċċju tal-Prim Ministru sostna li meta sar magħruf kif bdew jiżviluppaw l-investigazzjonijiet tal-Pulizija ittieħdu minnu fih ukoll id-deċiżjonijiet politiċi dan mingħajr ebda tkaxkir tas-saqaj. L-istqarrija komplet tgħid li ma jirriżulta minn imkien li xi ħadd fil-Customer Care ta' Kastilja iddirezzjona lil xi persuna biex jagħmel xi ħaġa li hija illegali. B'referenza għal dak irrappurtat u l-intqal l-Uffiċċju tal-Prim Ministru irrimarka li l-persuni li kellmu lis-Sunday Times diġà ġew mitkellma u investigati mill-awtoritajiet bil-Gvern ħeġġeġ lil dawn il-persuni biex jipproduċu kwalunkwe prova oħra meħtieġa mhux l-inqas billi isemmu l-persuni involuti biex jissostanzjaw dak li ntqal pubblikament u jgħinu lill-Pulizija fl-investigazzjoni tagħha u ssir ġustizzja. Dawn il-persuni saret referenza għalihom minn tkellem l-Uffiċċju tal-Prim Ministru sostna li għandhom bil-provi meħtieġa ikunu mresqa quddiem il-ġustizzja għax hekk biss isir ħaq magħhom u mas-soċjetà. Hekk biss wieħed ikun jista' jifred dak li hu minnu u pruvat minn kummenti u insinwazzjonijiet maħsuba biex jieħdu kapital politiku sostniet l-istqarrija hekk kif innutat kif l-aħħar jiem saru wkoll diversi akkużi bla bażi. Uħud diġà kellhom ikunu rtirati biex bekk jidher ċar li hemm min qed juża dan il-każ għal skopijiet ulterjuri. L-Uffiċċju tal-Prim Ministru kompla jgħid li iktar minn hekk il-Gvern mhux biss interessat li ssir ġustizzja iżda hu interessat ukoll li jsaħħaħ is-sistemi tiegħu biex tonqos il-possibilità ta' każi tal-legat abbuż. Dan hekk kif minkejja jeżistu sistemi robusti kontra l-abbuż fid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali u d-Diviżjoni għall-għajnuna finanzjarja u osservanza tant li kienu bis-saħħa tagħhom ukoll li ġew identifikati numru ta' każi suspettużi u ġew riferuti l-Pulizija. Il-Gvern ħass l-ħtieġa li jkun hemm evalwazzjoni tal-proċessi biex dawn ikunu imsaħħa fejn meħtieġ. Għalhekk il-Gvern ħatar bord indipendenti kompost minn 3 membri biex jevalwa il-proċess ta' kif jiġi approvat loti tal-benefiċċju għal diżabilità severa. Fuq kollox fl-aħħar snin dan kien l-iktar gvern li daħħal miżuri permezz tagħhom daħħal il-kunċett li qabillek taħdem Making Work Pay u saħansitra naqset u mhux żiedet id-dipendenza fuq il-benefiċċji soċjali sostna l-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Fit-tmiem l-istqarrija intqal li għalhekk il-Gvern huwa determinat li l-benefiċċji soċjali imorru biss għand min ħaqqu. B'referenza għall-allegazzjoni tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista li sa ta' kien hemm abbuż marbut ma' xiri ta' voti iktar u iktar meta qabel elezzjoni ġenerali kienu diġà ttieħdu passi sodi fuq dan il-każ, l-Uffiċċju tal-Prim Ministru sostna li din hija wkoll bla bażi. Fil-fatt l-istqarrija temmet tajt li hu żgur u li dwar dan il-każ l-awtoritajiet ħadu u se jibqgħu jieħdu il-passi kollha li kellhom jieħdu kontrarju għal kif seħħ fis-snin imgħoddija taħt amministrazzjoni differenti.